Ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul is-sena li għaddiet aktar familji bdew jirriċiklaw l-iskart organiku li fil-biċċa kbira tiegħu ġej mill-ikel. L-istatistika turi li l-iskart li ntrema fil-Borża L-Bajda żdied brata ta' kważi 142%. Joħroġ li waqt li fl-2017 inġabru 3054 tunnellata, matul is-sena li għaddiet dan żdied b'4027 tunnellata għal 7381 tunnellata. L-NSO attribwixxa din iż-żieda l-kampanja li saret f'Ottubru tal-2018 li matura l-iskart organiku beda jinġabar b'mod nazzjonali mid-djar tal-Maltin u l-għoxrin. Iċ-ċifri tal-NSO juru li b'mod globali l-iskart iġġenerat is-sena li għaddiet żdied b'aktar minn 14,700 tunnellata meta mqabbel mal-2017 għal total ta' ftit aktar minn 310,000 tunnellata. Iż-żieda fil-ġenerazzjoni tal-iskart kienet dovuta l-aktar għall-iskart gof u li ħafna minnu jinġabar fiċ-ċentri li għandna l-Wejtser f'diversi lokalitajiet fosthom f'Ħalfar, l-Imrieħel u Ħalluqa. Mill-istatistika joħroġ ukoll li kien hemm żieda notevoli oħra fil-ġbir tal-iskart isseparat fil-Borża l-Ħadra li jinkludi il-plastik, il-ħġieġ, il-karta u l-metall. Hawnhekk kienet irreġistrata żieda ta' 4152 tunnellata. Min-naħa l-oħra l-ġbir tal-iskart fil-Borża Sewda li mhux fir-responsabilità tal-kunsilli lokali naqas b'aktar minn 3800 tunnellata. L-NSO żied jgħid li matul is-sena li għaddiet l-ammont totali ta' skart trattat żdied bi 22,474 tunnellata jew bi 8.5% fuq l-2017 għal total ta' kważi 267,000 tunnellata. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.